Hello, jina Karlo ta' Rescoli kif tafuni. Xtaqt ngħidilkom l-ewwel u qabel kollox grazzi. Grazzi tal-likes li tagħmlulna fuq il-page ta' Facebook. Grazzi tal-messaġġi li qed tibatunna biex tagħmlulna kuraġġ. Ukoll grazzi lil dawk li qed jibatu biex intuhom parir. Aħna kemm jista' jkun nagħtu risposta dak il-ħin stess u nippruvaw nagħtu anka ċertu ideat li tistgħu tużaw intom. Grazzi wkoll speċjalment tal-YouTube channel. Tinsewx tagħmlu subscribe, please, għax hemmhekk inkunu mixjin il-qudiem fil-mixja tagħna ovvjament fuq YouTube. L-aħħar messaġġ: stay home, stay safe. Tafu x'jgħid il-Malti. Aħjar inkella afħ. Ħudu ħsieb, saħħiet.